Fjum il-votazzjoni, nhar is-Sibt li ġej, TVM News se jkun qed jaġġornakom b'kollegamenti diretti waqt l-aħbarijiet kull sija mis-7 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija. Il-ġurnalisti ta' TVM News se jkunu qed imorru f'postijiet differenti f'Malta u f'Għawdex biex iwasslu l-andament tal-votazzjoni u jagħtu ħarsa lejn il-partiti u l-kandidati li qed jikkontestaw f'kull distrett. Fid-9 ta' filgħaxija jibda jixxandar il-programm speċjali Elezzjoni Ġenerali 2026 li matulu nkunu nistgħu nibdew insegwu l-ħarsija tal-votazzjoni u eventwalment il-wasla tal-kaxxi minn kull post tal-votazzjoni. Matulu nibdew insegwu wkoll il-bidu tal-proċess tal-att tal-voti fil-kumpless tal-att tal-voti fin-Naxxar. Il-ħadd it-trasmissjoni se tibda l-ħabta tas-6 ta' filgħodu fuq TVM bi programm speċjali ieħor li matulu jsiru kollegamenti diretti mill-kumpless tal-att tal-voti fin-Naxxar. Fil-programm se ssir id-diskussjoni ma' diversi mistednin ikun hemm l-ewwel indikazzjoni ta' riżultat, l-ewwel reazzjonijiet kif ukoll analiżi ta' riżultat tal-elezzjoni ġenerali. It-tnejn imbagħad edizzjoni oħra speċjali tal-programm Elezzjoni Ġenerali 2026 li jibda fis-7 ta' filgħodu. Matulu se ssir analiżi ta' riżultat uffiċjali li se jitħabbar mill-Kummissjoni Elettorali tard il-ħadd bil-lejl jew fis-sigħat bikrin ta' tnejn. Matul il-programm se jkun qed jixxandar ukoll il-ġurament tal-ħatra tal-Prim Ministru ġdid u l-wasla tiegħu f'Kastilja, l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Dawn it-trasmissjonijiet kollha se jkunu jistgħu jiġu segwiti fuq tvmnews.mt li mis-sibt sa tnejn se jkun qed jiġi aġġornat kontinwament anke permezz ta' live blogging.